Il-Kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Kunsilli Lokali u Fondi Ewropej Robert Cutajar insista mal-Parlament Ewropew li huwa neċessarju għal Malta li tibqa' tirċievi fondi Ewropej għas-snin li ġejjin. Qal li dan huwa importanti biex il-livell tal-għajxien tal-familji Maltin u Għawċin u setturi varji ikomplu mixjin il qudiem. Dan hekk kif il-whip tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista attenda laqgħa tal-Partit Popolari Ewropew fil-Parlament Ewropew ma' numru ta' eurodeputati u membri parlamentari oħra mill-pajjiżi membri fih dan l-Unjoni Ewropea u kien akkumpanjat mill-membru parlamentari Ewropea għal Malta Roberta Mezzola. Il-laqgħa saret hekk kif bħalissa għaddejjin negozjati fuq livell Ewropew dwar il-budget tas-7 snin li ġejjin tal-Unjoni Ewropea. L-aħħar wieħed kien fl-2013 meta l-Prim Ministru ta' dakinhar Lorenz Gonzi ġab lejn Malta aktar minn biljun euro f'fondi Ewropej. Dakinhar l-Ewropa kienet għaddejja mill-akbar kriżi ekonomika li qattrat mit-tieni gwerra dinjija l-hawn u allura l-budget Ewropew fl-intir tiegħu kien ġie mnaqqas. F'kummenti li dan l-istazzjon Robert Cutajar iddikjara li minkejja li l-Partit Nazzjonalista jinsab fl-Oppożizzjoni xorta qed jagħmel b'obbligu u b'mod kostruttiv dak li huwa fl-interess tal-poplu Malti u Għawċi. Dan sabiex mill-fondi li se jkunu allokati lejn pajjiżna mill-Unjoni Ewropea fil-pakkett finanzjarju li jmiss pajjiżna jerġa' jibbenefika bl-istess mod li gvern nazzjonalista preċedenti kien irnexxielu jġib bejn l-2014 u l-2020.